Il-Partit Nazzjonalista qal li minkejja li l-Viżjoni 2050 hija pass fid-direzzjoni tajba li għandha tissarraf f'azzjoni konkreta għal ġid komuni, il-Gvern għal wisq żmien injora l-problemi li qal ġew enfasizzati mill-pubbliku, mill-Oppożizzjoni u mis-sidien tan-negozji. F'istqarrija firmata mid-deputati Jerome Caruana Cilja, Ivan J. Bartolo u Graham Bancini, intqal li wasal iż-żmien li l-pajjiż jara riżultati konkreti u mhux biss wedi li fissirhom bħala vojta. Tkellem dwar nuqqas ta' ħiliet fir-riżors uman u r-riski minn bidliet fil-politika tat-taxxa internazzjonali. Il-Partit Nazzjonalista appella għal riformi li qalu huma meħtieġa fis-settur edukattiv sabiex Malta tibqa' attraenti għall-investiment, governanza aktar b'saħħitha biex jiġu indirizzati l-kwistjonijiet ta' reputazzjoni li qal jeżistu u focus ċar fuq investiment fl-infrastruttura sabiex jappoġġja tkabbir ekonomiku. Żied jgħid li minkejja li l-Viżjoni 2050 telenka għanijiet fit-tul, ċertu deċiżjonijiet għandhom jittieħdu b'mod immedjat biex jiġi żgurat progress reali. Qal li l-Gvern għandu issa jgħaddi għal fatti u jindirizza wkoll l-isfidi tal-lum. Il-Partit Nazzjonalista temm jgħid li se jibqa' jikkollabora mal-partijiet kollha involuti biex jinbena futur ta' suċċess għal pajjiż u li huwa biss permezz ta' sforz kollettiv u dialogu kontinwu li għandu jara li l-isfidi jiġu indirizzati b'mod effettiv.